Għalkemm il-mużewijiet u s-siti ta' Heritage Malta huma magħluqin għall pubbliku l-proġetti kapitali għadhom għaddejjin b'ritmu aktar b'saħħtu minn qabel. Eżempju minnhom huwa dan il-proġett tal-Palazz tal-Gran Mastru jew kif nafuh il-proġett tal-Palazz tal-Belt, fejn qed nagħmlu restawr estensiv tal-palazz kollu, xogħlijiet strutturali qed jinbidlu s-soqfa huwa l-akbar proġett illi qatt kellha Heritage Malta fl-istorja tagħha. Proġett il fuq minn 28 miljun. Parti minnhom huma fondi wkoll Ewropej. Proġett illi maqsum f'4 fażijiet fejn l-ewwel fażi ħadd titlesta fejn ħa niftħu parti sostanzjali għall pubbliku lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla, il-fażijiet l-oħra jibqgħu sejrin sal-aħħar ta' 2024. Proġett importanti ħafna. Ejja niftakru li dan huwa l-akbar palazz tal-Gran Mastri tal-Ordni. Sewwa proġett illi ħajrrestawra kemm il-palazz u ħajtella wkoll l-armerija minn fejn illum għalfejn kemm kienet qabel oriġinali fil-post oriġinali tagħha. Tajjeb ngħidu illi x-xogħol mhux qed isir hawnhekk ġol palazz biss, xogħol li hu relatat ma' dal-proġett, iżda qed isir ukoll xogħol ta' restawr tal-artefatti ġewwa il-Conservation Labs ta' Bigi ta' Heritage Malta. Xogħol li huwa daqstant importanti sabiex meta niġu biex niftħu jkollna l-armer u l-artifacts tagħna u l-pitturi li hawn ikunu fi stat pristine. Għalhekk nixtieq nieħu l-opportunità u nirringrazzja lill-impjegati kollha ta' Heritage Malta, il-periti, il-conservators, il-kuraturi, in-nies tal-marketing tal-IT, illi kulħadd b'xi mod jew ieħor kellu x'jaqsam u għandu x'jaqsam ma' dan il-proġett tant kbir.